L-Awtorità tal-Istandards tal-ħarsien soċjali hija preparata biex la darba tibda tingħata d-doż addizzjonali tal-vaċċin din tingħata l-residenti u l-ħaddiema fid-djar tal-anzjani f'temp ta' xahar. Dan intqal mill-Ministru għall-Anzjanità Attiva Michael Farrugia waqt konferenza tal-aħbarijiet il-ħamis wara nofsinhar. Diġà ippreparati biex malli jingħata il-go ahead ikun nistgħu nibdew il-proċess ta' tilqim skont l-ammonti ta' dożi li ngħataw mid-Dipartiment tas-Saħħa. It-target huwa li l-residenti ġewwa San Vincenz u l-ħaddiema kollha u l-residenti kollha fid-djar tal-anzjani, gvern, knisja u tal-istat u tal-privat illi nkunu qed nagħmluhom f'inqas minn xahar. F'din il-konferenza tal-aħbarijiet ġie ppreżentat ir-rapport annwali tal-Awtorità tal-Istandards tal-ħarsien soċjali. Intqal kif din l-awtorità bidlet l-irwol tagħha matul il-pandemija hekk kif bdiet tagħmel it-testijiet għal COVID-19. Sal-aħħar ta' Diċembru din l-awtorità qasmet 55,000 test lis-servizzi ta' ħarsien soċjali differenti. Il-ħaddiema ta' din l-awtorità għenu sabiex jikkonfermaw ir-riżultati tat-testijiet u kienu jagħmlu it-traċċar tal-persuni li kienu instabu fil-pożittiv għall-virus. Din l-awtorità għenet ukoll sabiex jingħata it-tilqim tal-ewwel u t-tieni doża fid-djar tal-anzjani f'pajjiżna. Min-naħa tagħha, il-kap żguttiv ta' din l-awtorità, Dr. Angel Ellulfinek, qalet kif is-sena l-oħra kien hemm ksur ta' rekords f'terminu ta' żjarat mill-Uffiċċju tal-Ispettorat. Dan hekk kif bejn Jannar u Diċembru tas-sena li għaddiet kien hemm 2904 żjarat. Minn dawn iż-żjarat ftit iżjed minn 2200 żjara saru b'mod fiżiku, filwaqt li aktar minn 700 żjara saru b'mod virtwali. Permezz ta' dawn l-ispezzjonijiet, l-uffiċjali jaraw li jkun hemm offrut servizz tal-ogħla livell fid-djar li joffru servizz soċjali. Minn dan ir-rapport ħareġ ukoll kif l-uffiċċju tar-rispons kellu b'kollox 310 każijiet li minnhom kważi nofshom kienu dwar il-pandemija. Dawn it-talbiet kienu dwar żjarat, komunikazzjoni u l-kura. Il-kap żguttiv tal-awtorità qalet kif il-pass li jmiss huwa sabiex din l-awtorità ikollha aktar servizzi offruti b'mod diġitali. Fosthom li qegħdin naraw kif nistgħu ċertu forom jiġu formuli jistgħu jiġu virtwali u bekk ikunu żjed aċċessibbli minn kulħadd. Apparti dak qegħdin naraw ukoll sistema ta' intelligence artificiali related ta' il-mod kif ħadd inġabar anke id-data u kunu nistgħu nanalizzawha b'mod li we preemptive certain situations.